Jiena Frans Farrugia, minn ħalaxa, jgħidu li tal-Buzzu, u jħed mid-delizzji tiegħi. U għal innamel l-istrumenti dawn folkloristiċi, mill-qasab, mill-landi, u injam u affarietek, ma z-zafzafa minn dejjem kien, għax kienet qiegħda fir-razza. Għandna issi ġenerazzjoni fir-razza ddoq iż-żafzafa t-tifel tat-tifla, għandu 5 snin. Imma dal-aħħar kont bat ma' Dr. George Mifsud Kirkop, għalla jaħfirlu, u beda jħajjarni li nagħmel l-istrumenti u kollox, u meta l-ewwel għamiltlu żafzafa, mbagħad għamilt tambur. Mbagħad għamilt flejguta. Baqa' jinkoraġġini u qisu daħal fil-font mbagħad ġa fija. U maqtajt qalbi dejjem nesperimenta u l-iktar li hija mnuża affarijiet riċiklati. Li nixtri xi vit, għax ma nafx nagħmlu dak, imma l-pija qasab affarijiet oħra, pereżempju rum ta' baqra, tappijiet tal-luminati, qasab, kollox affarijiet minn dak. Dawn żewġ flejguti antiki ħafna, ddubbajthom mantħija, di ma ddoqx ħafna, imma di ddoq tajjeb di. U di fija ħafna skultura, tanti sabiħa u kollox, imma għalija jien hija preġi li mhux min nagħmilha, però xtieqna sal biex nagħmel waħda bħal dik. It-tieni is-sistema mhux bħalma nagħmlu aħna, qiegħda l-imbukkatura qiegħda maqtuha qisha sal-ċetta. Mentri din qiegħda taħt u kemm tagħmel iddaħħal dil-biċċa f'xuftek mhux kollha f'ħalqek. Issa iktar ma tkun irqiqa, iktar tkun tagħmel noti għoljin, pereżempju bħal din isma'ha. Din ħoxna tagħmel noti iktar baxxi. Flejguti dawk. Issa għandna ż-żummara tal-karti, dikol mibiċċa qasba, kannol ta' qasba, x'il-qasba jgħidula kannol. Mbagħad bejn il-kannol ikollha l-kiesi. Kull ma għandek biċċa plastika żgħirem jew tista' tkun karta strazza, u din tagħmilha ma' ħalqek. U tkanta ġo fija u taħroġ vibrata. Kopjajtu minn Madeira, għax konna morna hemmhekk ma' Dr. George Mifsud, huma jgħidulu grillino. Għax qisu aħna hawnhekk ma jgħidulux grillu aħħar, jgħidulu erġiel. U da kollha perkussjoni dawn ara. Kif tagħmel wolġ, pappa, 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 pappa. Din hija ż-żummara bil-qrajna u ż-żummara tradizzjonali Maltija għandha 5 toqbiet. Għax insejt net il-flejguta biex tkun folkloristika Maltija tikollha 6. U di 5. U di kull ma għandek il-qasba, għandek il-bedboot, imdaħħal fil-qasba u dan għandek il-qarn biex il-ħoss iktar joħroġ għax mingħajr qarn ma tagħix toħroġ il-barħ bħalmi kurunetta, klarinettu.
da, bjam boqda ma namelom xin, ta, da bordi rishtrajtum. Da shtrajtum min Katania, l-axar safra li għamilt ma Dr. George min Sud Kirkopa li għafirillu. Issa da billi biex id-doqqu, id-daħlu ġaħal ek iżommu bejn xoftejk u tiġbed dal-irsien u l-arja ġaħal ek billi tuqqot id-dawar irsien ek u tonfuħ il-barra u tiġbed il-nifsi l-ġewa, il-varja il-dikton tijaw. Sadaf titiżar, iktar jitla fil-għali. Uda zzar, iktar għada jġi l-alto. Da bed boot, l-istess bitċa xoħol li għaw għawnek, vordiri. Għawnek imma billi għandu l-irfis id-do noti differenti. U wista jekk da tamlu fħalqek u billi tuqot tiftaħ idejk u tonfuħ innif, jammel noti differenti u kollu. Issa, da biex tintjonaħ, jidax b'esperim b'tammel s-saqqafa taż-żaq, tkun trid tintjonhom il-bniedem, il-bdiebet. Allura, torbotlu biċċa spaga hawnhekk. U da taħt li da jgħidulu l-irsien, da jivvibra, da l-irsien, dak li ddoq bih jivvibra. U biex iġġib in-noti hawnhekk iddaħħallu biċċa jew ġew ċariet minn tiegħek minn ta' xi ħadd mhux minn tiegħek ma jaqbilix naqles minn kellha niġib xejn. Ġew ċariet jew xi najlon irqiq. Biex dak tintjonaħ, issa din ir-rabta u dik jgħidu l-attilqima. U tista' tintjonaħ minnu. Issa dan doq mod ieħor. Issa ż-żaq tikkonsisti mill-ġilt. Ta' xi annimal, da fil-każ huwa gidi. Hawnhekk għandek l-impukkatura fejn iddaħħal is-saqqafa. Issa din is-saqqafa magħmula għandek il-parti ta' barra di l-qasba fuq jgħidula xejra. Imbagħad hawn isfel għandek biċċa qasba oħra parti isha bħal din hekk. Tidħol taħt jgħidula l-bejjiena biex u dawn jgħidulhom il-qwiemi din il-qima tal-leħen fiha ħames toqbiet. U dilu fija wahda il-qima d-dawwimija u l-plural ta' qima huwa qwiemi. U hawnhekk għandek oħra. Għandek biċċa qasba oħra jgħidu l-bejjiena ta' fuq biex il-dawn ma jitilgħux il fuq u żommhom. Meta tkun trid tagħmel l-irfis jiġu subajk jiġu kantu ta' fuqhom. Ġewwa hawnhekk għandek żewġ bdiebet bħalma rajna aktar il-qudiem. U dawk meta da trid tintunhom li meta jkollok erba toqbiet hawnhekk mirfusin u toqba hawnhekk irid ikollok l-istess nota. U biex iddoqq iż-żaq, jien ma nafx indoqqa jien, iddaħħal din min-naħa tal-bdiebet ġadid toqba. Għandek l-imxerka minn fejn tonfoħ. Tonfoħ. Ftit ma nonfoħx ħafna jien. Għandek il-qrajna hawnhekk ukoll biex l-istess bħal ma għamilna fuq iż-żummara u id-doq hekk din. Issa ħanitkellmu fuq tnabar.
għalkemm m'hemmx ħafna differenza, imma pereżempju dah jgħidulu t-tambur tal-pjanċi. Bħalmetlek qabel, jien affarijiet iċiklati, iċ-ċirku ta' barra huwa minn banju ta' magna tal-ħasib. Waqtajtu kollox, it-tappijiet l-istess. Bada ddoqqu. Da ikol xi ħaġa bħalu imma daqsej iktar baxx. Iktar li ġibu bit-tappijiet jekk tagħmel tappini irqaq, iktar jiġu nota għolja. Jekk tagħmel pjanċa ħoxni iktar tiġi nota bassa. Għandna t-tambur iż-żgħir, sa t-tambur jikkonsisti. Għandek da ċirku l-kbir jgħidulu d-def. Hawnhekk kun fejn taqbdu jgħidulu l-wejda. Dan iċ-ċirku u dan il-ġilt. Tagħmel il-ġilt fuqu, tiġdu biċ-ċirku u mbagħad jew issamru jew tinvitaħ. U da l-istess hu. Ma iktar idoq differenti għax għandek ħosqit ta' tamburi jew katuba. Da billi t-tappijiet għamiltom tal-bronz, id-dok jisob n-iepel, tambur differenti. Da, iktar daqsxen sofistikat, għax għandu 22 ringiela ta' tappini, imma iktar qiegħed noter A overġiri, iktar baxxi da. U da ġilt, l-oħrajn, għax issa l-ġilt sar daqsxen diffiċli biex takkwistah. Imma dawk magħmuli minn materjal ieħor imma da ġilt. Però bħala ġilt iktar jaħroġ ton sod, jista' qed iddoqq katuba. L-ewwel trid marine plywood u x-xarbu. Ħalli tniżlu fil-bir, nħallih daqs minn sigħat jixxarrab u mbagħad nibda. Għandi forma biex nawweġha fuqu u nibda. Ndawwar magħha, għandi G-clamps żgħar, norbot magħha u kollox, u mbagħad inġiba eżatt fejn jintaqgħu fejn xulxin. Falmu hawnhekk jintaqgħu dejn xulxin. Hemm ix-xifer. Imbagħad indawwar l-oħra. Naqra iktar il-barra minnha. U l-istess. U dak imbagħad it-tieni waħda bina u ndawwar nagħmlilha l-kollha. Nħallija forsi daqs biex nagħmlu fix-xitwa. Trid qisu jumejn biex tinxef sewwa. Imbagħad noħorġu minn ġol forma li għandi u nibda. Inkejjel kemm jista' jkun de biex dejjem inġibu mid-daqs. Inġib kumpass. U dejjem nara kemm nista' ndaħħal. U mbagħad b'demp il-far naqta' daw it-toqob kollox, nagħmel it-tappijiet, it-tappijiet nagħmilhom jien, dak da kollox nagħmel jien. Imbagħad intaqab it-toqob bit-trapan minn hawn sa hawnhekk dik toqba waħda. U diri dak iż-żewġ dak l-erba' tappini tnejn u tnejn qegħdin iżommhom dik il-biċċa firdi ferruha biċċa sħiħa mhix biex tgħin. Da fih. Għandek 11 u 11, għandek 22, 11 fuq kurringiela u għandek budir 42 tab. Imbagħad il-lestilu naqtalu diru kol fl-istess ħin u nagħmlu di jgħidulu l-wejda. Da ċirku l-kbir jgħidulu d-def u dan iċ-ċirku biex iżomm il-ġilt. Di biex meta tkun qed iddoqq taqbdu sod hawnhekk u ma jroqx il-baramlek. U dan il-ġilt.